Għall-ewwel darba wara ħafna xhur il-bulettin ewlieni tal-ħadd fuq Television Malta ma kienx żbilanċjat favur il-Gvern. Analiżi miġbura minn tim ta' monitoraġġ għall-Partit Nazzjonalista turi li l-ħadd il-messaġġi tal-Gvern u tal-Oppożizzjoni kienu rrappurtati f'bilanċ assolut, 8% għal kull wieħed. Il-kumplament kienu aħbarijiet ta' interess pubbliku bla propaganda partiġjana. L-analisti nnotaw li fin-nuqqas ta' attività politika mill-Prim Ministru Robert Abela, il-PBS irrapporta biss attività politika tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech. Dan kontrast għal dak li sar ftit ġimgħat ilu, meta l-Kamra tal-Aħbarijiet tal-PBS tat prominenza lid-deputat mexxej tal-Partit Laburista fuq Bernard Grech. L-Oppożizzjoni Nazzjonalista ilha xhur turi fatti dwar żbilanċ sproporzjonat favur il-Gvern Laburista mill-Kamra tal-Aħbarijiet tal-PBS. Il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech nhar il-ġimgħa kellu laqgħa maċ-chairperson tal-Awtorità tax-Xandir illi għandha l-irwol kostituzzjonali li tiżgura li fl-aħbarijiet tal-PBS jitwasslu aħbarijiet veritieri, bilanċjati u imparzjali fl-interess pubbliku. Bernard Grech insista li l-Kamra tal-Aħbarijiet tal-PBS m'għandix isservi ta' pjattaforma għal propaganda tal-Gvern. Għal ikolli wasal iż-żmien li l-PBS ma jibqax dipartiment tal-Gvern waqt li tkellem kontra l-kunċett li reġa' daħħal Gvern Laburista, dak ta' Ministru responsabbli mix-xandir pubbliku. Nismitla tax-xandir pubbliku qalu li r-rwol ta' Ministru tax-xandir huwa pass lura għat-tmeninijiet meta x-xandir kien iddettat mill-esponenti tal-Gvern biss taħt il-kappa tal-kap tax-xandir.